Il-Festa tal-Festi, ċelebrazzjoni tal-kultura Maltija, tradizzjoni u solidarjetà b'ris The Malta Community Chest Fund. Issir fil-Palazz Verdala, bl-aħħar 30 kienu miftuħina l-iskejjel sabiex it-tfal jitalmu, jaraw wirjiet u jedukaw ruhom dwar dak illi jagħmel il-Festa Maltija. Il-patruna tagħna ta' Sant'Anna imma wkoll immur ta' San Lawrenzo ta' San Gaetano. U ħadd ħafna pjaċir illum. Bni ħafna l-presentation li għamlitilna Miss Martina, dik l-aktar ħaġa favorita tiegħi. Is-sibt il-palazz jilqa' lill-pubbliku mis-6 sa 7:30 ta' filgħaxija. Imbagħad fit-8 se jittilha kunċert bil-banda u l-parteċipazzjoni ta' Gianluca Bezzina u l-grupp Mara. Il-ħadd il-palazz jiftaħ mid-9 ta' filgħodu u jibqa' għaddej ġurnata sħiħa bit-tours. Affarijiet kollha li huma esibiti hawnhekk ġew minn nies minn għaqdiet volontarji, jiġifieri l-armar kollu tal-festa li huwa barra anke min qed jesibix qed jagħmel dan b'mod volontarju biex jgħin din il-kawża ġusta. Jiġifieri aħna għamilna koll u kull min offra s-servizzi tiegħu rajna kif nistgħu ninvolvu fiha, jiġifieri hawn differenti jkun hawn min jesibix il-fulogranu hawn il-modelli tal-kappelli żaraw bandiera kbira, ġifieri ħajkun hawn anke snajja differenti, hawn l-attivitajiet differenti ħajkun hawn ukoll il-banet li wkoll offrew dal-istess servizz. Mal-eżebiti ser ikun hemm ukoll bosta attivitajiet tat-tfal, ikel u xorb.